a journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, Church Trails are a unique experience for you. Follow the trail with Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-imħabba Alla u l-aqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Il-kelma Alla llum hija sfida kemm biex nifhmuha imma aktar u aktar biex ngħixuha. Għaliex l-aħħar ktieb tal-Iskrittura mqazza l-Apokalissi huwa ktieb mimli tixbiħat b'lingwaġġ diffiċli imma qed jgħidilna ħaġa waħda. It-tama tirbaħ fuq kollox. U anke Ġesu fil-Vanġelu jistess għalkemm jista' jidher diffiċli imma qed jgħidilna nittamaw. Għalhekk nitolbu l-mulej li nikbru fil-virtù tat-tama. Ejjew narfu ħtijietna ħa niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena għaddi nibtħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bl-emil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marja dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. Anqal mulej ir-rieda tagħna biex nitħejjew dejjem aħjar ħalli nagħmlu frott ta' emejjel qaddisa u jkollna dejjem l-għajnuna tat-tieba tiegħek bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwan Apostlu. Jiena Ġwanni ħarist u rajt sħaba bajda u fuq is-sħaba kien hemm bil-qiegħda wieħed donnu iben ta' bniedem b'kuruna ta' deb fuq rasu u minġel misnun f'idu. U mit-tempju ħareġ anġlu ieħor jgħajjad bleħen qawwi lil dak li kien bil-qiegħda fuq is-sħaba. Mitt il-minġel tiegħek u waħsat għax waslet is-siegħa biex taħsad għax il-ħsat tal-art misjur sewwa. U dak li kien bil-qiegħda fuq is-sħaba xejjer il-minġel tiegħu u l-art sarrela l-ħsat.
Mbagħad mit-tempju li hemm fis-sema ħareġ anġlu ieħor li kellu hu wkoll minġel misnun. U anġlu ieħor li kellu seta' fuq in-nar ħareġ minn ħdejn l-artal u għajjat bleħen qawwi lil dak li kellu l-minġel misnun u qallu: Mitt int il-minġel il-misnun u iġbor l-għenieq tad-dejlja tal-art għax l-għenieq tagħha sar. U l-anġlu xejjer il-minġel tiegħu lejn l-art, qata' l-għenieq tad-dejlja tal-art u xeħithom fil-mażra l-kbira tal-korla ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Salm responsorjali. Il-mulej ġej biex jagħmel ħaq mill-art. Il-mulej ġej biex jagħmel ħaq mill-art. Ejdu fost il-ġnus, il-mulej isaltam u jżomm sħiħa id-dinja biex qatt ma titħarrek u li jiġġudika il-popli bis-sewwa. Timkien il-mulej ġej biex jagħmel ħaq mill-art. Ħajjifirħu s-smewwiet u tutenna l-art. Ħajħabbat il-baħar u kull ma fih. Ħajjifraħ ir-raba u kull ma fih. U jannu bil-ferħ is-siġar kollha tal-bosk. Flimkien il-mulej ġej biex jagħmel ħaq mill-art. Quddiem il-mulej għax ġej biex jagħmel ħaq mill-art u jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja u mill-popli bis-sewwa tiegħu. Flimkien il-mulej ġej biex jagħmel ħaq mill-art. Ibqa' fidil sal-mewt jgħid il-mulej u jien nagħtik il-kuruna tal-ħajja. Il-mulej magħkom. Jekk ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Luqa. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien kien hemm xi wħud li bdew jgħidu fuq kemm it-tempju kien imżejjem b'ġebel sabiħ u għotjiet. Iżda Ġesu qalilhom: kull ma qegħdin taraw qatt jiġi żmien li ma tibqax ġebla fuq oħra minnu li ma tiġġarrafx. Huma staqsew u qalulu: Mallem, issa dan meta jiġri? U se jkun is-sinjal li dawn il-ħwejjeġ ikunu waslu biex iseħħu? Qalilhom: araw li ma titqarqux, għax għad jiġu ħafna f'ismi u jgħidu jienu u żmien wasal. Tmorrux warahom. Meta tisimgħu min jitkellem fuq gwerer u taqlib fil-pajjiżi, tinħażdux, għax jinħtieġ li l-ewwel jiġri dan, iżda t-tmiem ma jasalx minnu fih. Imbagħad qalilhom: qatt iqum ġens kontra ġens u saltna kontra saltna. L-art titeżżeż bil-kbir, f'ħafna bnadi ikun hemm il-ġuħ u l-mart li jittieħed. U fis-sema jidhru ħwejjeġ tal-biża' u sinjali tal-għaġeb. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Bħalissa naraw ħafna dawn il-karozzi kbar b'studenti fihom jifirħu, jduru mal-gżira tagħna biex juru li issa waslu, iggradwaw. Wara dak it-taqtieħ ta' qalb kollu, wara dawk l-eżamijiet, wara dak l-istudju, issa waslu, qed jiggradwaw. Imma qabel
ma gradwaw dawk l-istudenti u qed jaqsmu dan il-ferħ magħna, għaddew mill-mumenti tal-istudju, tal-qtieħ il-qalb, ta' eżamijiet, żmien ta' prova u ta' prova kbira biex jippruvaw lilhom infushom quddiem dak l-erf li kienu qegħdin jirċievu u dak l-erf li jridu jikbru fih. U jien din il-kelma Alla llum hekk nistħajjilha. Lilna qiegħda timbuttana s-suqna biex aħna wkoll nidħlu fina nfusna u ngħidu jien x'irrid nagħmel f'ħajti. Jien fejn irrid nasal. X'ngħiduha kif inhi? Dawn huma wkoll domandi li dawn l-istess studenti min jaf kemm il-darba għamluhom lilhom infushom. Jien fejn irrid nasal? Jien x'irrid minn ħajti? U tant għamluhom li mbagħad għażlu l-korsijiet li jridu jaqbdu fl-università, fl-MCAST. Għażlu it-triq tagħhom biex jilħqu dawk l-għanijiet. Aħna l-istess. Irridu nagħmlu dawn id-domandi lil nfusna. Jien fejn irrid nasal? Jien x'irrid nagħmel? Jien f'ħajti x'inhuma l-għażliet tiegħi? Għażliet li verament jistgħu jitolbu minni impenn, jitolbu minni ħajja li qiegħda frabta ma' Alla. Ħajja li mhux dejjem nifhimha għaliex il-ħajja fid-dinja tista' tibgħatni mod, imma jien irrid immur mod ieħor. Irrid immur dik il-linja, dik il-ħajja li qed jitlob minni Alla l-imbierek bl-isfidi kollha tagħha. Immaġina Ġesu llum qiegħed mal-apostli tiegħu, mad-dixxipli tiegħu, dawn qegħdin jifirħu bit-tempju sabiħ li hemm Ġerusalemm u Ġesu jgħidilhom u dan ma jibqax ġebla fuq oħra, dan x'se jiġri minnu. Tant li huma mbagħad b'anzjożità kbira qalulu Mgħallem, issa dan meta jiġri? Ġesu ma kienx qiegħed jitkellem fuq il-qerda tat-tempju hekk kif ġipu laħaq, ma kien qiegħed jitkellem li dak it-tempju tal-ġebel jista' jkun li jitfarrak u kif ġara fl-istorja, imma il-fidi tagħhom, it-tama tagħhom m'għandhiex tispiċċa, m'għandhiex twarrab, tant li imbagħad kompla jgħidilhom il-verità li ġensa tiqum kontra ġens ieħor u jiġri dan kollu biex bħal donnu jilestihom għal dak li jista' jgħaddu minnu. Imma jgħidilhom tmorrux warahom. Meta xi ħadd jgħidilkom qed tara x'qed jiġri, qed tara x'għaddej minnu, ejjew warajja, tmorrux warahom. Meta tisimgħu min jitkellem fuq gwerer u taqlib fil-pajjiżi, tinħażlux. Għax jeħtieġ l-ewwel jiġri dan, iżda ma jasalx it-tmiem ma jasalx minnu fih. Hawnhekk Ġesu fil-waqt li qiegħed jurihom il dawk ta' madwaru ir-realtà tal-ħajja li hija realtà iebsa u diffiċli, li hija realtà li mhux dejjem hija fit-triq ta' Alla, imma din hija r-realtà. Imma taqtawx qalbkom. Nittamaw u nittamaw li naslu bil-qawwa ta' Alla l-imbierek. L-istess l-ewwel qari mill-Apokalissi illum jitkellem fuq l-anġlu tal-qerda bil-minġel f'idejh, jitkellem fuq li jwaddab il-ħsad tal-art fil-masar tal-qilla ta' Alla, imma x'se jiġri? Aħna se jiġri mhux nafu, imma nittamaw. Għalhekk nibnu it-tama tagħna, għalhekk nitħeġġu kuljum fit-tama tagħna u ma nħallu xejn jaqtalna qalbna. Dawn l-istudenti li qed nerġa' nagħmel il-figura u t-tixbieħa magħhom għal ħares qataw qalbhom quddiem l-istudji, ma qatawx qalbhom,
raw l-sfida, ħaduha u llum jifirħu għaliex qed jiggradwaw. Aħna quddiem l-isfida li qed jipprovdilna Alla l-imbirek ta' ħajja frabta miegħu ejjew ma naqtawx qalbna. Ejjew inħarsu l-qudiem bil-kuraġġ f'Alla l-imbirek anke jekk madwarna tant jidher kontlarju, tant jidhru dbatijiet. Ejjew inħarsu b'kuraġġ u tama f'Alla l-imbirek. Ejjew issa flimkien nofru t-talb u x-xewqat tagħna il-mulej għall-Knisja li kif ħabbar il-Papa f'lejlet il-miliet se jiftaħ is-sena tat-tama, hekk il-Knisja anke jekk għaddejja minn żminijiet diffiċli imma tibqa' tittama u tkun sinjal ta' tama għall bnedmin kollha. Nitolbu. Ismana, nitolbuk, mulej. Għal-mexxejja tal-ġnus biex ma jkunux huma li jkissru t-tama tal-bnedmin. Għal-kuntrarju, nitolbu għalihom biex fit-tmexxija tagħhom dejjem inislu it-tama, il-ferħ u l-ġustizzja fil-popli kollha. Nitolbu. Ismana, nitolbuk, mulej. U nitolbu għal kull min huwa għaddej minn momenti diffiċli fejn iħoss li d-dinja qiegħda tiġġarraf madwaru, fejn iħoss li kollox qed jispiċċa biex qatt ma jaqtaw qalbhom u jibqgħu jittamaw f'Alla fil-preżenza tiegħu. Nitolbu. Ismana, nitolbuk, mulej. Għal ħutna mejtin li nemmnu li għexu bit-tama tad-dera ta' Alla biex issa jgawduh għal dejjem fl-eternità. Nitolbu. Ismana, nitolbuk, mulej. Walina l-koll biex inkunu nies ta' tama u nwasslu t-tama fid-dinja madwarna. Tama li forsi tista' tidher ħaġa firħa bla sens imma tama li tibqa' tmexxi il-bniedem fit-triq ta' Alla. Nitolbu. Ismana, nitolbuk, mulej. Mulej Alla tagħna ilqa' dan it-talb li aħna kollna ħeġġa u tama fik qegħdin noffrulek int li tgħix bis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej dawn l-offerti qaddisa li inti ridna nikkonsagraw lill-ismek u għamel li nobdu dejjem il-kmandamenti tiegħek biex bis-saħħa ta' dawn l-offerti noġbu l-ittieba tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll.
nerfaw qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. U niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej, missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna, li dejjem u kullu mkien inroddulek ħajr. Għad li int xejn ma tinħtieġ it-tifħir tagħna, int jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna nroddulek ħajr. Għax jekk il-ġieħ li natuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswilna għas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u b'ferħ kbir infaħruk u ntennulek qaddis. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-semawwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-semawwiet. Birek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-għoli tas-semawwiet. Qaddis tas-sewint mulej, int lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobs radlek il-ħajr, birek qasam, taħ lid-dixxipli tiegħu u qal, ħudu kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' il-ħajr, taħ lid-dixxipli tiegħu u qal, ħudu ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan, tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Birroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed. Lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek, imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-isqfijiet tagħna, mal-Ministri u l-poplu tiegħek kollu. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, wagħti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza l-Om Talla Marija, San Giuseppe l-Apostli, San George Preka, il-Beati Maltin u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom nfaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu kif għallimna l-mulej Ġesu, mimlijin tama, falla li hu missierna,
مسيرنا لي انت في السماوات يتقدس اسمك تيجي سلطنتك يكون لتتنت كيف في السماء كان في الارض. خبزنا كل يوم اعطينا اليوم اغفر لنا ذنوبنا بحال ما نغفر لمين وخاطي علينا ولا دخلنيش في التجريب إذ أهلسنا من الدني. أهلسنا نطلبوك مولاي من كل دني عطينا في الطيبة والحنينة تيعك الباتشي في زميننا باش نكونوا حلسة دايم من الذنوب ومخرصة من كل انكويت احنا ونستناو نتماو إلينا والمجيا تا السالفاتور تانا جيسو كريستو. أشتيك السلطنة القوة والجلوريا الدايم. مولاي جيسو كريستو ليات الأبوستل تيك نحللكم سليم نعطيكم سليم تيعي لا تخرس لين ذنوبيتنا إذا خرس لين الفيدي تالكنيسيا تياك عطيها سليم ولا دالين تريد فيها انت اللي تعيش بالسلطن على دايم تدايم. آمين. الباتشي المولاي تكون دايم معكم وميك وكل من القلب نسلموا ونعطوا الباتشي الشوشي الأخوة. حرف تالا لتنخيد نوبيت الدنيا هن لينا. حرف تالا لتنخيد نوبيت الدنيا هن لينا. حرف تالا لتنخيد نوبيت الدنيا أعطينا الباتشي. دانو الحرف تالا دانو اللي ناخد نبيت الدنيا حين نحن لمستيدنا اللكلة الخروف مولاي ما يستحق ليش تدخل تحت السقف تيعي ازدايت كلمة واحدة وروحي تكون مفيقة. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. nitolbu. U għalla li tista' kollox inti timlina bil-ferħ bis-sem li tatina fil-ħwejjeġ qaddisa tiegħek. Amen nitolbuk li aħna qatt ma ninfirdu minnek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Barikna Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Nejxu dejjem fl-imħabba u l-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-Qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta.
Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-Qudies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Fondazzjoni SEF hija fondazzjoni fiħdan il-Knisja Maltija li toffri servizzi kemm ta' prevenzjoni u kura fil-komunità lill-familji, servizzi residenzjali għat-tfal, servizz ta' residenza għan-nisa li jkunu qegħdin ħirġin minn sitwazzjonijiet ta' violenza flimkien ma' tfal tagħhom u anke servizz ta' aftercare biex imbagħad ngħinuhom kemm lin-nisa u kemm it-tfal jiġu reintegrati fis-soċjetà. Nedejna il-brand ta' Fondazzjoni SEF, brand ġdida illi turi image ġdid però bl-istess passjoni u mħabba lejn is-servizzi tagħna. Ħassejna l-bżonn illi permezz ta' dan l-image il-ġdid nwaslu verament lin-nies illi huma viċin tagħna u dawk li se jarawna il-valuri tagħna. Illum stani napprezzaw ix-xogħol imprezzabbli li tagħmel Fondazzjoni SEF u fil-waqt li qegħdin fuq l-adba tal-ġublew tat-tama. Inħoss li rebranding u x-xogħol li qed jagħmlu u li joħolm li jagħmlu fiż-żmien li ġej Fondazzjoni SEF qed jagħti tama, qed jagħti sinjal konkret ta' tama lil tant persuni li se jkollhom bżonn jew qed ikollhom bżonn jużaw is-servizzi tagħhom. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma t-talb tagħna eħlesejna u jaqaf magħna. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma t-talb tagħna dak li twilet għalina, rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna ħarisna min nar tal-infern, ħul ġenna l-erwieħ kollha u wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tad-dbatija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort u wereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina iddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa
imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma talbtana, dak li twilet għalina li tikun ibnek bħalna. O Ġesu, għafrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erbiħ kollha u għajn il-dawk l-aktar li għandhom bżon tal-ħnina tijek. It-tieni misteru ta' dbatija, meta s-Sinjur ta' Ġesu Kristu għamel kien marbut mal-kolonna u hemm flagellat. Missierna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, jekk li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum għafrinna d-nubitna bħalma naħfru l-minuħati għalina id-daħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulejmiek imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima,
ورينا li inti jomna għalik isma talbtana. Dak li twilet għalina li tikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern. Ħulġenna l-erbeħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru ta' dbatija, meta s-Sinjur ta' Ġesu Kristu kien inkurunat bil-kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, kulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum aħfrinna dnubietna palma nafru l-minu ħati għalina, daħħannix fit-tidrib iżda ħlisna mid-deni għamen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija mmallak tloppalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija mmallak tloppalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija mmallak tloppalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija mmallak tloppalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija mmallak tloppalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija mmallak tloppalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija mmallak tloppalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija mmallak tloppalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana Slima amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija mmallak tloppalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana Slima amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija mmallak tloppalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana Gloria amen. al-Missir u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, rina l-inti jomna lik isma talbtana, dak li twilet għalina rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erbeħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba misteru ta' dbatija, meta s-Sinjur ta' Ġesu Kristu kien mob bis-salib minant Pilatus għall-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, kulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum aħfrinna dnubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina, daħħannix fit-tidrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija mmallak tloppalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana Slima amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija mmallak tloppalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana Slima amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija mmallak tloppalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak,
imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missieru l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma tal-btana, dak li twilet għalina, rrit ikun ibnek bħalna. O Ġesu għafrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erbiħ kollha u wejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames u l-aħħar misteru tad-dbatija, meta Sinjur ta' Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet għalina u għal nubietna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna d-nubietna bħalma naffru l-menuħati għalina. Iddaħħannix fit-tidrib, iżda ħlisna mid-deni għamel. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma tal-btana dak li twilet għalina, rrit ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erweħ kollha, u għejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slim għalik, Sultana, Om tal-ħnina, ħajja, ħlewwa u tama tagħna. Slim għalik li lek ngħidu, għaliex aħna t-turufnati u li teva, li lek nitniedu, aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk il-għajnejn tiegħek u tal-ħnina, urina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuftijek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa l-bżonnijiet tal-Knisja, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrinna d-nubietna bħalma naffru l-minuħati għalina id-daħħannix fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim birka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu fis-slim. Amen. Għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu fis-slim. Amen. Għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier eterna Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu Santu Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Mqazza Marija. Itlob għalina. Mqazza Alla. Itlob għalina. Mqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob Om għalina. il-Knisja. Itlob Om għalina. tal-ħnina. Itlob Om għalina. tal-grazzja t'Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob Om għalina. mit-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob Om għalina. li zjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tisħoq kull imħabba. Itlob Om għalina. tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erb. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob Torri għalina. tal-Vorju. Itlob għalina. Dar tad-deb. Itlob għalina. Arka tal-aqda. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-kardinali.
tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġini, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnista minn l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella fis-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rożarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħarruf talla li tneqqid nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħarruf talla li tneqqid nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħarruf talla li tneqqid nubiet tad-dinja. Ħenna lina Itlob għalina qaddisom Alla. biex ikun jistħoqinna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk. Li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidina. Amen. Sammik l-Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra il-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħsiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Slim għalik, ħarries tal-feddej, warus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija edet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, San Bastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paolo Nussina, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preca, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda, dak li rebħitilna il-fidwa tiegħek, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Kun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu, veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal,
imbierak l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierka l-kbirom Talla Marija Santissima, imbierka l-imqazza u Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbierak it-tluħ Glorius tagħha fis-sema, imbierak l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbierak San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbierak Alla fl-Anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.